Bl-indipendenza wara l-bib fattur li kienet iħasseb lill-gvern ta' Borg-Olivier kien il-qasam tax-xogħol. Sa minn sentejn qabel l-indipendenza, l-Kabinett tal-Ministri kien diġà beda jaħseb kif se jwieġeb għal problema li setet titfaċċa. Jiġdu dan il-minuti tal-Kabinett tad-9 ta' Settembru 1962. Dakinhar il-Gvern Malti kien iddiskuta xi miżuri li setgħu jittieħdu bħala għajnuna finanzjarja lil Malta, kif ukoll is-sensi li kienu se jingħataw lil ħaddiema mis-servizzi Ingliżi. Kien deċiż li għandha titressaq reżoluzzjoni li tikkundanna l-azzjonijiet tal-Gvern Ingliż fil-konfront tal-ħaddiema Maltin, azzjonijiet li kienu qed isiru mingħajr konsultazzjoni mal-Gvern Malti. F'din ir-riżoluzzjoni l-Gvern Malti kien insista fuq il-bżonn ta' diskussjonijiet għal ftehim bejn iż-żewġ naħat bilan li tittaffa tbatija fuq il-familji Maltin. Wieħed irid jiftakar li din il-problema kienet ilha mill-istrajk li sar f'April tal-1958. B'hekk huwa evidenti t-tkaxkir tas-saqajn li bih kienet jaħdem il-Gvern Ingliż. Iżda l-problema tax-xogħol baqgħet tippersisti anke wara l-indipendenza u kien hemm żminijiet fejn ħafna Maltin kellhom jemigraw. Wara l-indipendenza waqa' piż akbar fuq il-Gvern Malti, il-piż li jpoġġi l-Malta fuq il-mappa tad-dinja, kif kien stqarr il-Prim Ministru Borg-Olivier fid-diskors tiegħu dakinhar taċ-ċerimonja. L-ewwel aspett li kien diskuss kienet in-NATO li dak iż-żmien kellha l-kwartieri ġenerali stazzjonati f'pajjiżna. Fil-minuti ta' 28 ta' Settembru 1964 kien ġie diskuss u ntlaħaq ftehim rigward ir-relazzjoni bejn Malta u n-NATO. Id-diskussjoni tqajmet fi sfond ta' konverzazzjoni li seħħet ftit tal-jiem qabel bejn Borg-Olivier u s-Segretarju Ġenerali għan-NATO. Sa dakinhar il-Gvern Malti kien għadu qed jistenna li jsiru d-diskussjonijiet man-NATO. Li importanti minn din is-seduta hi li l-Gvern Malti kien ikkonferma li n-NATO għandha tibqa' għaddejja bil-missjonijiet tagħha f'pajjiżna.